dan u wakas li ġi orkestrat u sar frame up fil-konfront ta' negozjant Jorgen Finek. Mux ekbis imma l-mahfra in inata Melvin Toma kienet mishtrija. Klim l-avukat Charles Merċija li flimkima mal avukati Marjon Kamilleri u Gianluca Karwana Karin qed jassistu li l-Jorgen hekk e kif l-erba komplet il-kumpilazzjoni tijaw u brabta mal assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. Charles Merċija li mill-ewel jum tal-arres seħħew katina ta' ġrajiet għal koll il maħfra presidenziali tal-Middleman Melvin Tewma ġiet innegozjata u xtrat bil-konsens tal-eks tal-Pulizija Lorenz Kutajer fejn ingħata din il-maħfra għal il l, -l -euro, il euro permess tal-ġoja u l-prosekuzzjoni għażet li tibqa' sikta dwar dan kollu. Huwa qal il-prosekuzzjoni u allura il pulizija għallu l, -l, l Tewma dwar kif għandu jixed fuq dan il-każ sensittiv. Barra minnek ċerti recordings tal-vuċijiet kienu moħbija mill-prosekuzzjoni. L-avukat Merċija għalli li jem recordings bejn il-middleman Melvin Toma u l-ex assistent komissarju Mario Tonna. Saħaq li ma nistawx inħossuna siguri li ma jemx babis fil-provi. Merċija komplajiet li dan ir rejat muxenħ li frame up fuq Jorgen Finek. Min-naħa taħħal ċaħdet li jazistu xi -re recordings uħra bil-Magistrat Rejxi Montebello li uħdjema għet jinstama l-kass tistaħsi dawn fil-rekords tal kas L-avukat merġija għalli dawn u ma provi li kienu jitolbu għalijom u baqaw marċa xejn u għallega l-inkjesta maġisterjali kienet raqdet ant l-avukat ġenerali għal minn xur sħax. L-ispettur kit Arno għalli għanda tkun il-qorti li t-deċidi rilevanti u mux. Dan kollu jidur madwar it-talba ta' d-diviza biex iġi zgurat li d-dejta li t-konċerna terzi t-tneħam il-rekords tal-kompilazzjoni. il prosekuzzjoni jt t mill ispetturi kiet Arno u Kerdzara, assistiti minn Filip Gallia Farrugia u Nadia Gallia mill uffiċċju tal-Avukat ġenerali. L-Avukati Jason u Kakija jidru għal familja Karwana Galizja. Il-kumpilazzjoni tkompli fit-2 ta'